Omar Kalleja ta' 32 sena mill-Gargur baqa' jinżamm arrestat wara li tressa il-qorti akkużat li wettaq numru ta' serqiet minn vetturi f'Ħallqormi u Raħal Ġdid. Huwa wieġeb ħati għall-akkużi miġġuba kontrih. Is-serq allegatament seħ bejn is-6 u 17 ta' Ġunju li għaddew mill-vetturi insterqu għodda, dokumenti u flus fil-waqt li saret ħsara fuq l-istess vetturi. Qudiem il-qorti perseduta mill-Maġistrat Claire Stafraġ Żammit intqal li wara bosta investigazzjonijiet li saru, ir-raġel ġie akkużat ukoll li wettaq serqa minn uffiċċju f'Ħalluqa. Ir-raġel ġie arrestat waqt il-Pulizija mid-Distrett ta' Ħallqormi kienu qed jissorveljaw persuna sospettuża fil-viġinanzi ta' Triq Liljun f'Ħallqormi, meta allegatament kien se jipprova jisraq minn xi vetturi. L-avukat difensur qal li l-akkużat għandu dipendenza fuq id-droga u wettaq dawn ir-reati biex jiffinanzja il-vizzju. Huwa qal ukoll li meta ġie arrestat l-imputati koopera mal-Pulizija. Fil-qorti Kalleja wera x-xewqa li jibda programm biex jirreabilita lilu nnifsu mill-vizzju ta' droga. Is-sentenza se tingħata it-tnejn li ġej. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispetturi Rodri Kaġus u Sara Kathleen Zarafa.